Mindu ġie ppubblikat l-avviż legali li jirregola l-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq f'Diċembru li għadda, il-Kunsill sar membru tal-Kunsill Ewropew għas-Sigurtà fit-Toroq. Għalet dan Dr. Therese Bajjada li nħatret chairperson ta' dan il-Kunsill f'Novembru li għadda f'intervista ma' TVM News. Għala membru għandu dritt li jipprovdi pariri wkoll x'għandha ssir fil-politika tal-EU rigward il-road safety. U kif ukoll naraw illi bħala membri tal-Road Safety Council nistgħu wkoll nieħdu esperjenzi ta' suċċess minn barra li jistgħu jiġu attwati għal Malta. Il-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq huwa magħmul minn 15-il membru minn entitajiet differenti li jinkludu fost oħrajn uffiċjali minn Infrastructure Malta u minn Transport Malta, mill-Pulizija, mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni, mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u mid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei u jrid jiltaqa' minn tal-inqas 3 darbit fis-sena. Dr. Bajjada qalet li l-Kunsill qed iħares lejn dik li tissejjaħ Safe Systems Approach li oriġinat mill-Iżvezja u l-Olanda li tiffoka fuq il-vulnerabilità tan-nies fit-triq. Safe Systems Approach tara wkoll li veloċitajiet ta' iktar minn 30 km/h joħolqu dawk li jsejħu grievous injuries u wkoll fatalities. Ġifieri iktar ma jkun hemm veloċitajiet baxxi iktar aħjar. Ġifir dawk huma l-approċċi li huma importanti għall-Kunsill. Dr. Bajjada esprimiet tħassib li ħafna sewwieqa qed ikunu distratti waqt is-sewqan fost oħrajn minħabba l-użu tal-mobile waqt li jkunu qed isuqu b'periklu għal persuni li jkunu fi triq mexjin jew fuq ir-rota. Għandek problemi wkoll relatati ma' l-użu ta' sustanzi. Qed naraw ukoll nies li jidħlu l-isptar minħabba l-fatt li jkunu involuti f'inċident minħabba użu ta' sustanzi u taħlita ta' sustanzi wkoll. Dr. Bajjada appellat għal aktar responsabilità fit-toroq. Il-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq isegwi dak li jkun qed iseħħ fit-toroq, jippromovi s-sigurtà fit-triq u jagħti pariri dwar l-aħjar prattiċi, pjanijiet ta' azzjoni u proposti leġislattivi biex it-toroq ikunu aktar sikuri fost oħrajn.